Malta laħqet 17.2% tal-bżonnijiet tal-enerġija tagħha minn sorsi ta' enerġija renovabbli fl-2024 li jmarka żieda ta' 3 darbit aktar fuq l-aħħar 10 snin. Dan joħroġ minn ċifri tal-Eurostat l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea fejn Malta llum qed tikklassifika aħjar minn numru ta' stati membri oħrajn fl-Unjoni Ewropea, inkluż l-Irlanda, il-Lussemburgu u l-Belġju, waqt li tqarreb il-Polonja. Madwar il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea l-Iżvezja kellha l-ogħla sem ta' enerġija renovabbli bi 62.8%. Segwita mill-Finlandja u d-Danimarka. Il-medja tal-Unjoni Ewropea kienet ta' 25.2% fl-2024. Sa dan it-tant Malta reġistrat ukoll waħda mill-akbar żidiet minn sena l-oħra fis-sem tal-enerġija renovabbli fost l-Istati membri. Bżieda ta' 1.8% fuq is-sena ta' qabel kienu biss 4 pajjiżi li reġistraw titjib aqwa minn dan: il-Latvja, l-Olanda, id-Danimarka u l-Litwanja. Din iż-żieda li nnexxilha tirreġistra Malta minkejja limitazzjoni ġeografiċi u d-daqs tagħha tirrifletti l-impenn nazzjonali biex titnaqqas id-dipendenza fuq sorsi mhux rinnovabbli. Dan it-titjib wasal fost l-oħrajn grazzi għall-inċentivi finanzjarji, skemi ta' sapport u inizjattivi mmirati lejn din it-tranzizzjoni ambjentali. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli laqgħet b'sodisfazzjon dawn ir-riżultati u nnotat kif Malta tinsab fit-triqta biex tilħaq il-miri tagħha tal-enerġija rinnovabbli. Mira tagħna hi li nibqgħu tilajn il-qudiem u nibqgħu nżidu l-persentaġġ ta' rinnovabbli mill-qasam tal-enerġija f'pajjiżna.